ikollhom it-tama li pajjiżhom jista' jtihom l-opportunitajiet għaliex għalik, għal pajjiżek u għal uliedek, jien u aħna rridu nkunu miegħek għal Malta. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista taħt it-tenda fl-imqabba fejn kompla jappella biex aktar persuni jingħaqdu mal-Partit Nazzjonalista biex pajjiżna verament ikollu l-bidla li tant għandu bżonn. Matul id-diskors tiegħu Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jwettaq il-ħolma tad-dilettanti tal-motorsport u jibni trakka li l-Gvern Laburista ilu jwiet 10 snin. Bernard Grech fakkar ukoll kif il-Partit Nazzjonalista beda il-Freeport fejn saħaq li ser jibqa' isostni il-Freeport ta' pajjiżna. Bernard Grech saħaq li kemm fit-trakka u anke fil-Freeport ser jaċċerta li fil-waqt li jieħu ħsieb dawn is-setturi mhux ser jinsa d-diffikultajiet tan-nies li jgħixu fil-madwar. Dik hija l-kelma tiegħi u dik il-kelma tiegħi jien inwettaqa. Meta kienet jindirizza l-attività politika taħt it-tenda Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jaċċerta li gvern immexxi minnu itaf fil-burokrazija dan permezz ta' diversi proposti għad-dilettanti tan-nar, tal-banet u tal-fest in ġenerali li naqsu l-ispejjeż li se jagħmel tajjeb għalihom il-gvern. Dan fost aktar inċentivi fiskali li se jħallu aktar flus fil-bwiet ta' dawn l-qdiet biex ikunu jistgħu jaħdmu aħjar u jagħtu l-ispettaklu lil Maltin, Awċin u turisti li jżuruna għat-tradizzjonijiet tagħna. La dan is-settur huwa l-qalbna, la għandna bżonnu għall-kultura ta' pajjiżna, la dan huwa delizzju parti mit-tradizzjonijiet, la dan huwa bżonjus għall-komunitajiet tagħna, la dan huwa bżonjus għat-tfal tagħna u għaż-żgħażagħ tagħna, la dan huwa bżonjus għat-turiżmu ta' pajjiżna u għall-pakkett turistiku tagħna, irridu ninvestu fih, mhux nabbuh bil-piżijiet u neqirduh kif qed jagħmel tal-Labor. Bernard Grech tkellem ukoll dwar id-dibattitu tal-Junior College li suppost kellu mal-Prim Ministru, dibattitu li għalih Robert Abela ma attendiex biex apparti li jaħrab li jkun f'dibattitu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista jevita il-mistoqsijiet taż-żgħażagħ u l-istudenti. Dan ifisser li prefera jmur jippassiġġa milli jiġi qudiem l-istudenti u jwieġeb għad-domandi milli jiġi qudiem il-ġurnalisti ħalli dawn ikunu jistgħu jistudjaw x'tweġibiet qed jagħti milli jiġi quddiemi u jiddibattini għal darb'oħra irġajt ħrabt. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif illum għandna konferma oħra li Robert Abela kiel b'żewġ tieħluq waqt li kien konsulent legali tal-Awtorità tal-Ippjanar mhux biss kien jieħu 28,000 euro fix-xahar imma talli abbuża mill-pożizzjoni li kien jokkupa biex igawdiju. Bernard Grech saħaq li il-poplu qudiemu għandu għażla bejn Robert Abela u l-iskandli li kontinwament qed jinqabad fihom u bejn Bernard Grech u tim ta' kandidati li għandhom għall-qalbhom biss il-ġid komuni u l-kwalità ta' ħajja aħjar. Jekk trid li pajjiżek jimxi l qudiem, jekk trid illi ħajtek tkun aħjar, jekk trid li jkollok kwalità ta' ħajja aħjar, kemm jekk int laburist, kemm jekk int nazzjonalist, kemm jekk m'għandekx partit, kemm jekk ma jinteressakx il-politika, fidejk għandek ċavetta, fidejk għandek passaport li se jwaslek fid-destinazzjoni ta' Malta aħjar. Kien Kutajjar, Net News.